kienet laqa tajba ħafna. Il-korpi kostituiti kollha jifmu l-realtajiet li qed ngħixu fihom fuq livell internazzjonali u l-impatt illi dawn iħallu wkoll fuq pajjiżna u għaldaqstant il-ħtieġa illi dan il-budget ikun budget li jkompli imexxi triq tal-pajjiż lejn l-istabbiltà ekonomika li nilħqu il-miri li għandna qudiemna biex pajjiżna jibqa' pajjiż li jattira l-investiment, jibqa' jkollu tkabbir ekonomiku. Kien hemm diversi proposti, kemm proposti li rigwardjaw kif nistgħu nagħmlu id-dinja tax-xogħol, iktar waħda li tinċentiva l min irid jidħol fiha, kif nistgħu ngħinu anke n-negozji jespandu fil-pajjiż, diversi ideat illi ovvjament nittama li nkunu nistgħu anki isibu posthom fil-budget. Kienet laqgħa tajba ħafna, ħarġu ħafna ideat, ovvjament at this point il-konverzazzjoni tal-lum trid tinżamm b'mod konfidenzjali, però naħseb illi kulħadd għamel il-punt tiegħu, il-Ministru sema' lil kulħadd, għamel il-winding up u der illi ħa nota ta' kull ma qalulu kull min kien hemm madwar il-mejda.